Tissokta il-pressjoni fuq Roberta Bela kif sorsi qrib iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista qed jisħqu illi tensjoni fih dan l-istrutturi tal-Partit tal-Labor qed tiżdied ma' kuljum illi għaddi ġranet illi fihom sissa id-deputat indipendenti Rosjen Kutayjar għadha m'għamlitx l-apoloġija mitluba mill-Prim Ministru. Fl-aħħar jiem ġie rrapportat mill-Gazzetta Malta Today illi ħadd mill-Labor ma kienet jestenna illi Bela kien se jitlob lil Kutayjar tiskuża ruħha biex iħalliha tidħol lura fil-partit fatt illi rrabja lill-eks segretarju parlamentari Laburista u l-klikka tagħha fis-Sid Distrett. Tantu hekk illi fl-aħħar ħarġa tal-Gazzetta Torċa l-eks deputat mexxej tal-Labor Joe Brinkate staqsa għalfejn għandha tagħmel apoloġija u attakka lil Bela billi qallu illi jekk tipponta subajk lejn persuna jkollok tlieta jippuntaw lejk. Għalaqstant, tnejn filgħodu, il-ġurnalisti staqsew lil Bela jekk Kutayjar għamlitx apoloġija kif mitlub bil-Prim Ministru jagħtix jifhem illi le. Iżda insista illi l-apoloġija trid tagħmilha fih dan l-istrutturi tal-Partit Laburista. Rosjen Kutayjar għandha dik il-maturità meħtieġa illi tifhem li apoloġija se tkun qed tissaħħaħ lilha wkoll. So she hasn't apologized yet. Naturalment il-proċess diġà spjegajt illi l-proċess isir beda quddiem il-grupp parlamentari kien hemm l-ewwel parti tad-diskussjoni, il-proċess issem struttura tal-partit. Wara tal-istqarrija inevitabbilment staqsejnieh jekk l-apoloġija u xed jitloba li tindirizza lil-Labor jew lill-poplu. Bela saħansitra jagħtix jifhem illi m'hemm ebda differenza. L-apoloġija trid issir lill-Partit Laburista jew lill-poplu? L-apoloġija ssir fih dan l-istrutturi tal-Partit Laburista, però naturalment tkun waħda illi testendi b'mod ġenerali. Imbagħad Bela l-ewwel attakkana billi sostna li ma nagħmlux domandi ġenwini imbagħad stqarr illi kulħadd jaf dwar liema temi għandha tiskuża ruħha. Nafu fuq xi x'inhuma s-suġġetti li qegħdin nitkellmu, però l-għan huwa differenti, l-għan ta'kom huwa. L-impjeg mal-ITS ġifieri pereżempju. L-għan ta'kom huwa jew biex b'xi mod tippruvaw iddaħħlu feles. Għaldaqstant, mistoqsijek l-apoloġija hijiex immirata għall-impjeg mal-ITS deskritt bħal wieħed fantażma mill-NAO, staqsejnih ukoll jekk Rosjen Kutayjar hux se tirritorna l-eluf ta' euro li tħallset għalih minn but il-poplu. Iżda Bela tax jifhem mod ċar illi le. Jekk tagħmel l-apoloġija, il-flus illi qalet minn dak li ġie deskritt mill-NAO bħala impjeg fantażma se tirritornhom lura? Saqsejtni dwar l-apoloġija, weġibtek dwar l-apoloġija. L-apoloġija ammissjoni ta' xi ħaġa ħażina, le? Ġirid ngħid sorijien fis-sens. Ekku, ġifieri qed nifhem għandkom ħafna l-ġid ta' Rosjen Kutayjar għal qalbkom perswas illi m'għandkomx. Fl-aħħar xhur Rosjen Kutayjar kienet insistiet illi m'għamlet xejn ħażin, anzi kienet saħqet illi kien hemm improva jimmina il-karriera politika tagħha. Fil-waqt illi l-propagandista ewlieni Laburista Manuel Kuxkiri kien saħaq illi Kutayjar għaddejja minn tortura u kalvarju. U għalhekk wieħed jistaqsi għalli ma raġuni Bela qed jistenna l-apoloġija mingħand Kutayjar u mingħand oħrajn le fosthom il-Ministri Byron Camilleri brabta mal-imwiet fil-ħabs u l-inkjesta interna li sabet l-istat ħati fil-qtil ta' Bernice Kassar, lill-Ministru Jim Borġ brabta mar-rekit ta' liċenzja tas-sewqan u lill-Ministru Stefan Zrinzo Azzopardi li kien il-Ministru responsabbli mill-ippjanar lura f'Diċembru ta' 2022 meta ħajjeġ Jean Paul Sofija inħatfet taħt il-konkos u terrapien f'Kordin. Prim Ministru, se nkunu qed nistennew xi apoloġija mingħand il-Ministru pereżempju Byron Camilleri jew Stefan Zrinzo Azzopardi jew Jim Borġ għal ċertu affarijiet li saru. U dawn il-persuni kollha għal xi raġuni li s'issa għadu mhux magħruf laqtu l-umiljazzjoni mingħand Bela, Rosjen Kutayjar u l-eks Ministru Aaron Farrugia biss.